Id-deputat nazzjonalista u kandidat għal Parlament Ewropew David Hughes qal li ma kienx hemm bżonn sussidi biex jgħinu lin-nies fil-kontijiet tad-dawl fi żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Dak iż-żmien il-Prim Ministru Lenz Gonzi kien ftaħar li kien qed jimponi l-arpiżijiet fuq il-familji u n-negozji bil-qalb. L-eks viċikap nazzjonalista u li issa qed jaspira li jkollu siġġu fil-Parlament Ewropew wara l-elezzjoni ta' Ġunju li ġej qal dan waqt li l-ġimgħa kienet jieħu sehem f'dibattitu televiżiv mal-kandidat tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Daniel Attard fuq l-istazzjon F-Living. Illum il-ġurnata għandna sussidji fuq il-prezzijiet tal-enerġija. Fl-2012 ma kenniex dawn is-sussidji, anzi il-gvern ma kenniex bżonn saqsi lin-nies jekk kellhem bżonn. David Hughes ipprova inessi lin-nies b'dak li qed jiġri fis-settur tal-enerġija aktar minn 10 sin ilu taħt il-gvern li hu kien parti minnu dak ta' Konsipien. Quddiem kriżi ferm iżgħar minn dik tal-lum il-Partit Nazzjonalista kien olla il-kontijiet meta il-pressjonijiet internazzjonali ma kinux qawwijin bħal dak li ġabet magħha il-gwerra fl-Ukrajna. Iżjed minn hekk kien ollihom brata ferm aktar minn dak li kien qed jiddetta s-suq internazzjonali biex jipprova ipatti għal problemi u tmexxija ħażina li wassal fiha il-produzzjoni tal-elettriku u l-Enemalta ġabba f'xifer ta' falliment. Kellu jkun gvern Laburista mill-2014 li raħħas il-kontijiet għal-familji u għall-industri li bdew jiffrankaw ma' 80 miljun euro kull sena minn dak iż-żmien l-hawn. Fl-istess programm il-kandidat Laburista Daniel Attard innota id-differenza ta' dak li qed jagħmel illum gvern Laburista bil-maqlub għaż-żminijiet tal-awsterità ta' żmien Konsipien. Illum għandna popolazzjoni rekord, però għandna 1000 persuna tirreġistra għax-xogħol. Fl-2012 popolazzjoni kienet iżgħar, però kellna 12,000 persuna tirreġistra għax-xogħol. Verità, fatti u ċifri. Tajjeb, fl-2012 kellna 11,000 persuna dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Illum għandna 5,000 persuna dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali, dawn huma fatti u ċifri. Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista għalli l-għajnuna fl-enerġija mis-sostenibbli fosthom il-kap nazzjonalista Bernard Grech. Dan insistih ukoll il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar waqt dibattitu ieħor televiżiv fejn għalli l-għajnuna fl-enerġija mis-sostenibbli u spiċċa jgħid lill-gvern bħala populist. Daniel Attard tenna kif diġà wera bil-fatti u mhux bil-paroli li gvern Laburista se jkompli b'din il-politika ta' stabilità hekk kif fil-baġit tas-sena d-dieħla se jiġu investiti 350 miljun euro oħra biex il-familji u n-negozji jibqgħu għaddejjin bl-aħjar mod f'dan iż-żmien ta' sfidi bla preċedent. L-istess politika li llum il-ġurnata wkoll qed twassal biex pajjiżna jirreġistra l-aħjar tbassir fit-tkabbir tal-ekonomija fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi.